Lejla tajba lil kulħadd u merħba fil-Festival tal-Ktieb ta' Malta tal-2018. Illum għandna diskussjoni ċkejk naħsibna li ħadd tkun bejn il-ħbieb iżda naraw udjenza sabiħa dwar ir-rwol tal-awtur, l-impenn tal-awtur, essenzjalment x'nambuh il-kittieb fis-soċjetà tal-lum. Biex intikom daqsxejn sfond, l-ewwel idea għal din diskussjoni kienet forsi waħda daqsxejn storika biex naraw il-kittieb impenjat fl-istorja tal-letteratura Maltija. U bħala code name bejnietna b'nofs ċajta konna sejjaħnilha Laboristi u Letteratura. Ovvjament Laboristi minħabba li l-Partit Laborista kien dejjem assoċjat mal-ħidma letterarja, speċjalment fit-tletinijiet, però issa da' żmien fil-sitwazzjoni politika li għandna llum ftit naraw il-preżenza tal-awtur u x'hekk fix-xena politika jew ftit naraw awturi li għandhom daqshekk xi jgħidu jew daqshekk rwol importanti fl-iżvilupp tas-soċjetà tagħna, almenu mill-lat apparenti. U għalhekk għandna dawn l-erba' mistednin, tnejn minnhom kittieba, għandna l-Wejn Flasku l-Alex Vella Ġera, mbagħad mill-lat tal-analiżi u mill-lat storiku għandna l-Elip Sajla li kiteb teżi dwar il-letteratura Maltija tat-tmeninijiet u fl-aħħar għandna l-Arnold Cassola li ovvjament jgħallem il-letteratura però il-politika għexha u għadu jgħixha. U fil-fatt se nibda bik, Arnold. Il-kittieb u l-impenn tiegħu. Hemm l-idea li l-kittieb suppost is-sine qua non tiegħu huwa li jkun impenjat politikament. Għandna diversi kittieba, għandna industrija tal-kotba li b'xi mod jew ieħor tkompli tikber tkompli tipproduċi l-kittieba, però qisu fid-dibattitu pubbliku jew fid-diskors pubbliku, il-kittieb slash intellettwali ftit jidher huwa maħnuq mill-politiċi, mit-talking heads u mill-funzjonarji tal-partit insomma li imexxu l-aġenda tagħhom fuq il-medja l-kbira. X'in opinjoni tiegħek dwar da' xenarju? Forsi sitwazzjoni tal-lum tista' tidherek, però l-onet jiena xtaq tikkontesta l-fatt li inti tajt għax ġeneralment semmejt laburisti għaliex ġeneralment il-kittiba impenjati, speċjalment it-tletinijiet, fossom Nannui, Johnny Marx, kienu assoċjati mal-Labour Party. Effettivament hekk kien, però ma ninsowx li qabel il-kittiba li kienu assoċjati ma' nazzjonalisti kienu enormi. Ċe, almenu n-numru jina provajt niġborom, inti apparti karmenu m-sudbonni ċil-gross, għandek Fortunato Mizzi, Zakaria Roncali, Giuseppe Muscatazzo Pardi, daw kolla kienu politiċi, e politiċi eletti fil-Senat, ta' dak iż-żmien, eccetera, daw kolla bdow jikdbu fil-Korriere Merkantile di Malta, per eżempju, dawn it-tlieta li semmejt, u kienu impenjati fil-Partit Nazzjonalista, kellek il-Antonio Dalli, ministru. Ovvjament, it-tematika kienet differenti. Hawnhekk dat grupp kienu jinsistu fuq il-Nazzjon, il-Patria, il-Helsin mill-Barrani, ġita kontra l-Ingliżi, eccetera. Il-Soċjalisti tas-seklu 30 kienu naturalment jafsu fuq l-impenn soċjali, fuq ir-riforma tas-sistema edukattiva, eccetera, insomma biex minhom taħħad. Naħseb jiena li il-kittieb Malti għalkemm ma tantx jidher uħut minna mu mux kolla, naturalment ukoll, kienu minn dejjem impenjati b'xi mod, u nibda biex nagħti l-ewwel wieħed li fil-fema tiegħi kien Paladin fil-ftit li kiteb li se niċċita minnu tal-Human Rights, li huwa Giovanni Antonio Vassallo. Li aħna ngħidulu Ġel Anton Vassallo. Ċerament ma joġobnix għax jiena ekda semmoħ Giovanni Antonio Vassallo, jismu Giovanni Antonio, ma nidilek ma najlikx Marku Xandru Noel u Wejnu fejnu. Right, Wejn, Lieli, Mark and Alex, u la semmona. Ma insomma, Giovanni Antonio Vassallo, li u li kiteb il-ġifen torku, allura kem naraw il-torok klip u bla alpu, kattivi, eccetera, eccetera. Però, ġaf nofs il-seklu 19 da, qed jikteb fuq id-drittijiet bażiċi tal-bniedem. Meta fil-Mannarino, meta qed jindirizza lil Bonaparti, Mannarino Bonaparti, jgħidlu dal-gbarat li fuqna jaħkmu jassru l-Malta u l-Maltin, li fil-libsa xejn ma jġibu ta' gbarat l-Lawrelin, sjuf imsadda, xwienu xwini, iżommuha mal-foħrija biex fis-sajf iduru dawra lejn il-Vant u l-Barberija. Xiex hemm bekk mill-Barberija minn Nord Afrika, minn hemm iġibu iżommuhom għall-foħrija biex jiftaħru bihom biex fis-sajf iduru dawra lejn il-Vant il-Barberija, xi skruż. Xiex hemm bekk minn hemm iġibu berba Arab imsejknin. Diġà hemm dal-ħnina, priża u jbejhom lil dawn l-Arab skjavitu.
Għax tbejhom, o kefrina. Ġifieri, għalija hawnhekk illi l-bniedem imih ieħor. Fejn ħalli ħalla miktub? This is 1850s, 1860s. Fejn għandna ġa Malti mhux Giovanni Bonello dana li das-seklu, imma li qed jitkellem almenu dwar drittijiet ta' nies. Ovvjament motivi oħra anki tal-lum jiena pruvajt l-argument nagħmlu fuq affarijiet li rajna llum u li seħħu fl-antik. Pereżempju hemm Alex u hemm Mark Camilleri. L-istorja ta' 5-6 snin ilu, le? Ta' ċensura, ta' rati, u whatever, kondanna. This is just a repetition ta' ġara fl-1867. Ġifiri, miex ħaġa ġdida, Malta tiqpa l-istess, tutto sommato, bil-ċokontana u bil-kulħat u għed fuq li kol għal-kulħad ma' u mitkel pallura il-rivalitajiet li għanna bejnietna u l-insulti, eccetera, jisiru il-ħin kollu. U hemm Nalaqdi biex ħajt kellem ħatti ħoxin kella umbat. Tnajdu fej edin, ta' Vella ġera u liħor, kem miżerja. Ċensura. Provajt narom. Naħseb di. Awni. Inti kellek fl-1867, naf li nastax insiba, awni. Per eżempju, għandek dal-ġewġ Żgħażagħ, wieħed Malti u liħor Taljan, dawna ma li kitbu kritika ta' kumpanija teatrali sarda. U daw ħadu għalihom u ġi deskritta bħala kitba oxxena. Ma nafux x'inhi għax il-gazzetta ma baqgħu, però nafu dwara. U l-istess jiġifieri dawna ittelgħu l-qorti, weħlu 3 liri u 3 tim ħabs. Jiġifieri iċ-ċensura tal-poter u whatever hija xi ħaġa li ġrat u li tibqa tiġri naħseb sakemm ikun hemm dejjem dan il-kunflitt bejn poter u kittieba. Fl-aħħar mill-aħħar il-kittieb għalmenu suppost irid jiskonvolġi n-norma x'hekk qal lna Shklovski, irid jiddevja u jipprova jikkuntrasta wkoll anki mal-idejat prevalenti. Grazzi Arnold, ħaniħu l-wejn bħala anki bħala l-iżgħar fostna u wieħed mill-kittieba li ppubblika dan l-aħħar u pubblika ktieb li huwa essenzjalment ktieb politiku. U wejn inti anki meta tikteb fuq social media, meta tidher fuq il-medja, eċetera, naħseb ippożizzjonajt ruħek diġà bħala kittib politiku. Sew fid-dram sibna żejt fejn anki bassart affarijiet li forsi qed jiġru issa anki fix-xeni li nqataw u la ma derux. Imma anki f'kapitali fejn għandek storja ambizzjuża li anki titkellem dwar l-idea tal-klassi, l-poter, għandek anki narrattiva titkellem dwar spjunaġġ internazzjonali, politika Maltija u negozju, ġifieri għandek palli kieku l-ossessjoni letterarja tiegħek għalissa u forsi tal-ktieb il-ġdid li qed tikteb jew li qed tikteb hija l-qagħda politika Maltija. Taqbel ma' definizzjoni tiegħek bħala kittieb politiku, jew bħala kittieb li inti wkoll attivist permezz tal-kitba tiegħek. Ifhem, l-kelma attivist naħseb hija kelma daqsxejn kbira għax l-attivist li mdorri nara jien huma nies li jagħmlu ġimgħar kubtihom biex jagħmlu bener mbagħad forse darba l-ħames fil-ħodu ikollhom daqsxejn ta' inċident mal rajju. Ġifieri naħseb attivist bil-kitba definitely m'iniex mhux se niddeskrivi ruħi b'dan il-mod. Li nkittib politiku forsi għalissa iva, naħseb iktar quddiem nixtieq niktab fuq suġġetti daqsxejn diversi. Kapitali apparti dak li semmejt inti li huma ħafna minnhom elementi ta' sfond. Provajt niddeskrivi marda ġdida li qed tolqot is-soċjetà mhux Maltija biss imma s-soċjetajiet mod ġenerali hija l-marda tal-fluss tal-fluss. Jiġifieri meta inti għandek il-flesi tiċċarqu minn post għall-ieħor qegħdin jitlu fil-politika b'ċertu mod, qegħdin jitlu fis-soċjetà jaffettwaw il-ħajjiet tan-nies direttament b'ċertu mod. Jekk qed jara l-aħbarijiet reċentament jien naf il-famuż proġett ta' Pembroke li ser jitfen raħal taħtu fid-dlam għal dejjem, dawn huma flus li deħlin mhux biss biex tikber l-ekonomija iżda qegħdin jatnu l-ħajjiet ta' ħadd ieħor ukoll. Kien hemm affarijiet f'kapitali li kienu forsi daqsxejn bassru affarijiet oħrajn li ġraw tul din is-sena iktar minn li kien qed bassrithom sibna żejt. Dak iż-żmien, fi żmien forsi li għedin anke fuq it-teżi tiegħu, fi żmien konna niġġieldu ġlieda ideoloġika bejn il-lemin u x-xelluk. Ormai jien personalment inħoss li x-xelluk għall-inqas fil-politika mainstream sparixxa qiegħ bħal kollox. X-xellukin huma ftit,
fuq it waħda. U dan kollu li qed iġri fl-opinjoni tiegħi huwa minħabba proprju l-mod ta' xelluk. Jiġri bħalissa għandek il-korporazzjonijiet, għandek il-businesses, għandek il-big business li qed jiddomina kull aspett tas-soċjetà. Maltija u mhux nirrepetex biex ma naħsbux li ċertu affarijiet iġraw Malta biss. Alex, ġew nafna mistoqsijiet f'daqqa, naħseb kollha tista' tweġib moment, forsi tiġbolhom kollha f'daqqa. Għandik responsabilità kbira, però anki għalfatt li ċertu diskors kontemporanju dwar politiku u letteratura inqala wkoll permezz tal-kawża taċ-ċensura li kellkom intu Mark, jiġifieri uriet il-kuntest li konna ngħixu fih Malta. U s-srieb reġgħu saru velenużi huwa ktieb ukoll li jiddiskuti l-klassi b'ċertu mod, iħabbar anki t-temi li forsi jitkellem dwarhom wejn, l-idea tal-korporattività, l-idea tal-businesses li jaħdmu wkoll jitfit mal-politika u jwaslu għal ċertu affarijiet. U anki l-ħsieb li għal wejn ix-xellug. Il-kittieb bil-fors għandu jkun xellug, jiġifieri li tkun kittieb tfisser għandek tkun xellug, li għandek tkun favur naħa partikolari, li għandek tkun dejjem kontra. Jekk forsi tista' telabora ftit u mbagħad ovvjament inkompli fid-diskussjoni. Fem, kittieb l-ewwel nett huwa kittieb. Kittieb x'jagħmel jikteb. Ġifieri l-ewwel ħaġa li jagħmel kittieb huwa li jikteb, jekk qed jikteb fiction, jekk jikteb storja. U l-ewwel ħaġa li jrid iżomm f'moħħu huwa li jikteb storja tajba. Niżommok, jista' jkun sperimentali, jista' jkun iktar mainstream, imma dik hija ħaġa li jikteb storja. L-affarijiet l-oħra huma inċidentali għal dak il-fatt jekk inti ma tafx tikteb tajjeb tista' tkun l-ikbar xellugi fid-dinja mhux ħad tkun kittieb tajjeb le. Issa jekk kittieb għandu jkun xellugi jew le. Jien naħseb l-aħjar kittieba huma f'da żmien speċjalment mhumiex xellugi nolqas tal-lemin. Għaliex tant hemm taħlita ta' ideat u approaches u konċetti u esperjenzi fid-dinja kontemporanja li impossibli tkun xellugi biss jekk inti kittieb tajjeb, għaliex kittieb tajjeb bil-Ingliż he embodies his characters. Issa jekk inti qed tikteb karattru lemini, trid tissimpatizza naqra mal-lemin biex tikteb karattru tajjeb. Jekk tissimpatizza naqra mal-lemin anka sempliċement fuq livell uman, kif għamilt jien f'Trojan, sa ċertu punt iktib ta' wara sriep, ma tistax tkun totalment impenjat naħseb fil-politika bħala xellugi, għax naħseb kollok problemi ta' identità. Fl-opinjoni tiegħi, jien m'inhiex impenjat fil-politika tradizzjonali, li ma nivvota mit 2004 fil-fatt. Apparti minna għax neħx barra, ma naħx ninżel biex nivvota. Ma anka wkoll għax nħossni disenfranchised għall-aħħar mill-politika lokali, għall-aħħar. Daħsib se nerġgħu għalih, ħanieħdu l-leli biex nagħlqu dar-round, u mbagħad wieħed jista' jiftaħ id-diskussjoni iktar. Leli int għandek storja interessanti. Inti ktibt teżi tajba ħafna dwar il-letteratura ta' 80-ijiet li ftit nitkellmu dwarha. Jien naħseb letteratura li wkoll xi momenti minna sofrew mill-propaganda min-narrattiva dwarha. U inti tajt ħarsa dwar kif din letteratura ħarset lejn dal-perjodu importanti, però inti anki fid-daħla tat-teżi tiegħek titkellem dwar il-fatt li qabel ma sirt kritiku għax għamilt it-teżi, inti kont qed tgħix dak it-taqlib politiku fl-ewwel persuna fuq naħa partikolari tal-barrikati u fuq quddiem. Forsi tista' tgħidilna din l-esperjenza tiegħek bħala xi ħadd li mhex il-politika ta' politiku, mhex il-politika ta' kittieb imma għexha ta' attivist. U li mbagħad jara dik il-politika li għex, riflessa fil-kotba u mbagħad jistudjaġ. Għandek proċess interessanti naħseb. Mela fit-tmeninijiet ifhem ftit ta' late 70s u bidu ta' 80-ijiet għandha d-deżaj ħafna. U kien hemm movement qawwi dak iż-żmien politika kienet differenti għal kollox minn kif naraw għallum illum is-social media ddominat il kulħadd taħseb wara dak iż-żmien li ngħidlek kien żmien il-gazzetti la jkollok mobiles, ma jkollok allura l-komunikazzjoni ittasal mingħand il-politiku dirett
jew bit-televiżjoni, ovvjament, jew bir-radju, imma ma kienx hemm iktar tixrid. Allura illum illi d-dinja twesset u globalizzata. Għandek lafa tal-lemin u laqas fada xelluk, għandek ċentru wieħed. Dak iż-żmien imma l-element tal-lemin u xelluk kien jinħassu hija, jem jien kont attivist ewlieni fuq in-naħa ta' xelluk. U meta bħal-attivist biss, ġifieri kont inħaddan dik it-twemmin, kont nemmen illi dak it-twemmin huwa l-aħjar mod kif il-pajjiż għandu jimxi l quddiem u l-aħjar mod biex ix-xogħol li kien priorità jibqa' tibqa' sib ix-xogħol u jibqa' jkollok l-edukazzjoni. Meta bdejt nagħmel ir-riċerka fit-teżi, bdejt ovvjament bdejt ninsib għaliex persuna kienet dak iż-żmien jew militanti laburista jew militanti nazzjonalista. X'kien li ġalek tkun militant u x'kien li ġalek tkun fl-oppost. Punt minnhom kien, eżempju ta' xelluk nista' ngħid illi r-rabja li ma ħarġitx fis-settinijiet u anki iktar qabel fit-tlettinijiet. Allura meta kien hemm il-poter speċi għall-laburisti ta' tmeninijiet, speċi rridu jagħmlu minn kollox biex issa ma jitilfuhx. X'erġa' jiġi l-għadu li joħoduli illi kien ħaduli bil-Knisja, kien ħaduli b'alleanzi oħra, allura sarret nippreservah għax l-għadu huwa għadu u jagħmel minn kollox biex joħod lill-poter. Titra f'dak it-twemmin jista' jkun, jiġifieri tista' ma tkunx tagħmel fatt. Iż biex naqbad ma liqa' anki Arnold. Jien nagħmel distinzjoni mbagħad fit-teżi bejn il-kittib u l-kittib li jaktep il-letteratura. X'Arnold semma ħafna esponenti tal-lemin, e fl-opinjoni tiegħi imma ftit kienu jiktbu letteratura, kienu jagħmlu analiżi, iva kienu kittiba, kienu jmexxu l-propaganda tagħhom. Li mill-li semma li niftakar illi Ġuse Muscata Zoppardi illi isibuh missier il-letteratura Maltija x'kien beda joħloq romantiċiżmu l-eroj Malti u ġlieda kontra Torok bħalma semmejt inti. Ix-xellugin kienu attivisti fit-tletinijiet speċjalment bħal Nanno tiegħek, bħal Ġuse Ellul Mercer, Juan Mamo, Michelan Borg, hemm katina sħiħa. Illi apparti li kienu jikdbu l-editorjali, li apparti kienu jaqbdu tema u jiddiskutuha mill-lat politiku, kienu jaraw kif se jiddefsuha fil-letteratura wkoll. Allora l-letteratura hawnhekk issa qiegħda tiġi biex tikkritika anki lill-gvern tal-ġurnata, l-ajta tal-ġustizzja soċjali. Ellul Mercer ħafna mit-temi tiegħu fil-letteratura. Qed issibhom dejjem miktubin fl-istorja ġol-ġurnali, Ġuse Bonnici, Orlando, kollha għamlu l-letteratura biex, eżempju, episodju li niftakar sewwa, kien hemm kritika dak iż-żmien fit-tletinijiet kontra l-lottu, introduċew il-lottu. U x-xellugin ma riduħx il-lottu, għax qalu l-dana il-ftit flus li ħajkollhom in-nies, ħajkomplu jonfquhom fil-lottu mhux ħajgawdu. Il-gvern qal le bihom ħanirranġa l-edukazzjoni. X'kienu jagħmlu? Kienu jaqbdu t-tema tal-lottu. L-ewwel jiddiskutuha fil-gazzetti bħala analisti. U mbagħad jiddiskutuha wkoll fil-letteratura. Ma' żmien, fit-tmeninijiet, l-esponenti tal-lemin indunaw illi inti tista' tuża il-letteratura biex twassal l-aġenda tiegħek. Sib inti kittieba, nemmen li forsi ma ridux jirkbu l-karru politiku, imma xi raġuni hawn oħra intrikbu bħal Oliver Friġġieri fil-Parlament ma jikber fjuri, u Trevor Zara jagħmilha open ċara li hu ried joħloq letteratura kif taqbad tgħid, letteratura niggiża li timbex u għandu żewġ kotba minn kontinent u triqku karda ħamra. Umbat l-ispeċjalità tiegħu rempuċu f'Belt il-Ġobon qed jinqed anki b'letteratura ta' tfal biex iwassal l-element politiku taħt il-qoxra kif nemmen li għandha tkun il-letteratura. Grazzi. Kien hemm ħafna punti interessanti wkoll li forsi nixtiequkom titkellmu issa mingħajr ma antikom il-kelma jien iġifieri jħossukom liberi. Il-punt ta' Alex li inti ma tivvutax. Inti tħossok ittib impenjat però fis-sens vera.
Inti għat il-kitba, il-kitib tkun kittib l-ewel net. Ġifieri, il-kittib huwa artist qed jaħdem bil-kelma, mhuwiex portavoċi, mhuwiex trombone ta' partit politiku. Però, ovvjament, inti anki dert fil-pubbliku kellek pożizzjoni politika. Lilin mill-partiġanizmu però kellek pożizzjoni politika, kulturali, dwar ċensura, dwar diversi affarijiet. Għandu jkun impenjat il-kittib u il-kittib bħalissa f'Malta. X'i rwol għandu fis-soċjetà in ġenerali, fuq li ma skaluna hija? Intkom tħossukom importanti għax tbijaw bejt minn 100,000 if you're lucky, imma mbagħad daqshekk jiġifieri. Hemm diversi punti hawnhekk. L-ewwel qed jien bħala persuna qabel ma jinkitib jien persuna iva nħossni impenjat bħala ċittadin li nixtieq nara minn id-dinja tmur għall-aħjar li mhijiex. Bħala kittib, iva, żgur li nimpenjat, bil-fors trid tkun jekk inti qed tikteb dwar l-umanità, jekk m'intix impenjat fil-fatt li inti uman u għandek l-umanità madwarek, kif tista' tikteb tajjeb? Iġifieri tajt il-kitba fi anfisha hija ġa ġest politiku. U żgur. Sewwa. Jien għalija kollox. Iżda ġest politiku għandu jkun wieħed li għandu jkun b'xi mod jew ieħor ideoloġiku. Le, mux bil-fors. Jow partiġan, jow inkella għandu jitkellem dwar, għandu jiprotesta, għandu jitkellem dwar dak li għaddej, għandu jkun tematik, għandu jkun attwali. Ma għandu xikun bil-fors. Inti k'eżempju mill-arti viżiva. Jek tara l-pitturi li għamel Matis waqt it-tieni gwerra dinija, ma għandhom xejn x'aqsmu ma l-apokalissi għaddejja madwaru. Xort artist kbir. Ġifieri mhux bil-fors, le. Iżda il-kitba il-letteratura hija daqsxejn differenti mill-arti viżiva. Jekk inti qed tikteb dwar kwalunkwe ħaġa l-ilma fil-fliexken, jekk nikbu fuq l-ilma fil-fliexken, jekk inti m'għandekx anke bħala subtext il-fatt li għandna kriżi fil-ilma fil-fliexken, pereżempju, inti m'intix impenjat biżejjed fis-suġġett tiegħek, mhux bil-fors titkellem dwarha, imma b'xi mod trid tinħass li qiegħda hemmhekk. Le, naħseb li r-realtà hi li min jikteb u naħseb kull tip ta' kitba, parti l-kitba letterarja, anke min jikteb saġġi, anke min jagħmel il-kummenti fil-gazzetti, mimlijin illum bit-trolls u whatever. Bla ma jrid ikun effettwat minn dak li qed jiġi madwaru. Naħseb huwa diffiċli. Ma nafx tajni minix kittib, ġivini ma għalax, ma naħseb li huwa diffiċli li tikteb tippjana li tagħmel ktieb artistiku politika tagħmel affarti. Ma nafx. Naħseb li tesprimi ruħek, tesprimi ruħek b'mod naturali, eċetera. Jiena nerġa' naqbad ma li modi wkoll, għax billi jiena pereżempju ħdimt ma' bosta studenti teżijiet tas-seklu 19, teżijiet Maltin, rrid nuri kif history repeats itself. Jiġifieri qed nitkellmu fuq il-kitba. Jiena nitkellem fuq il-comment boards tal-gazzetti llum, le il-Facebook trolls li llum huma organizzati tinduna kif jitħollok wieħed kassola murtmella, tajtara ma issa se jidħol da u da, u tinduna li daw ikunu ishom pattern u li hemm xi ħadd qed jieħu qed jorganizzhom. Però il-bullying da jien hux hekk, il-bullying biex jipprovaj sikitlek ħalqek ibeżżak jew whatever. Dal-bullying kien isir ukoll fl-antik. U per eżempju, nġib l-eżempju klassiku ta' Richard Taylor, 1860s qed nitkellmu hawnhekk, li jajruh li hu sakranazz fil-gazzetti openly, ovvjament biex jumiljah. Per eżempju għandek gazzetta la Torre di Babele bit-Taljan qed titkellem dwar żewġ gazzetti li kiteb fihom li m'għadhomx jeżistu s-serduq ungħol, u tajt is-serduq è un ġurnaletto tanto spiritoso, spirtu, eccetera. Quanto le bibite di cui fa abbondante uso lo scrittore RT. Tanto spiritus, da se le bibiti li ixrop, cioè il xorp, il sacranat. U jgħid li da tanti ixrop, tanto basti per spiegare perché malgrado il tanto scartabellar di libri che fa nella biblioteca, minkejja li da dejjem ifittex fil-biblioteca, kien miskin da Taylor, minn fuq, għax fittex kretin, jgħiruħ, non riconoscono a comprendere una maledetta dei suoi articoli. L'articolo tiegħu ma jinftehmux għax dam miskin dejjem fis-sakra. Ġifieri dawn huma jispiċċajkollu jiddefendi ruħu fil-ġaħan li kienet gazzetta tiegħu
jikteb poezija allura, jekk jien inbit inħobb xi ftit. Għajdli minn dan ħabib xi trid. Tgħidli xurban, tgħidli sikran, nixtieq naf jiena xogħol dir dan, dam naf ngħidsa fej, jekk nixrob ħej. Minn ġewwa butek ma jonqos xejn, jekk non fost skut ibat il-but. M'hemm bżonn niġi minnek surdut, għadux tinsultawni, eċetera, però naħseb li huma affarijiet li effettwaw ukoll xorta il-kittieb. Dana biex nirrikollega daqsxejn mal-Facebook, mas-social media, eċetera, kien isir b'mod differenti. Min jaf kemm il-gazzetta jgħidukaw sur kassola rajnik biexi lej strada stretta ta' lej dak il-bib jew kont tkellem dik il-waħda tiex immorru ngħidu l-mara dawk il-gazzetti Maltin tas-seklu 19 huwa miżur dat-tip ta' kitba. Ma nafx tiqaf ma lilex. Għalik sowejn bħala kittieba, ovvjament tkellimtu dwar ċertu affarijiet. Kelkom tajjir oppożizzjoni. Dejjem. Qed naraw ukoll il-Mario Vella tal-Brikkuni, mhux biex iddaħlek fil-kredu, però Mario wkoll fuq kumment satiro politiku inqala l-kjas. Kif tħossukom fl-ambitu tagħkom bħala personaġġi pubbliċi. Anka biex norbot ma li konta tiddiskutu iktar kmin, jiena bħal Alex inħossni disenfranchise somm il-politika Maltija, nixtieq personalment li ma kont naf xejn, nixtieq li nkaboċċa, nixtieq li m'għandix il-kritika, il-qawwa nikkritika jew li nifhem dawn l-affarijiet kif jaħdmu għaliex tant huwa tossiku il-mod kif niddiskutu l-politika u Malta li tippreferi ma tkunx parti minnu. Minn banda, per eżempju, fuq l-għadek kif semmejt inti t-tajjir, jien nara n-numru kbir ħafna ta' artisti li għalla jbirek qatt huma maskjarati, qatt huma kapaċi joffru kritika l-artistika, la politika fuq xejn, huma nies li jgħodu dejjem on defense, dejjem gallerija, mbagħad meta jkun hawn xi ħaġa bħall-fira tal-ktieb jew xi award session tarhom ġejjin kulħadd jitbissem u jkollu l-kanapes mal-politiċi, eċetera, meta suppost ikun għandu jkun hemm speċjalment f'dan żminijiet, għandu jkun hemm daqsxejn iktar qawwa kritika minant l-artisti. Jien għalija inaċċettabbli kif pereżempju xi sentejn tlet snin ilu fil-budget kienet ħabbret miżura li jingħataw 50,000 euro l-Konsil tal-Arti għal kull high rise li jitla. Ġieħ kemm hemm jien dak il-flus ma rridhomx. Jien ma rridx il-flus tat-torrijiet. Jiena idealment dawn it-torrijiet ma jsirux għax dawn huma oxxenitajiet kbar huma affarijiet li se jħallu marka permanenti mhux biss viżiva fuq Malta għax dan fuq ħejja tat-tieħor. Allura jekk jien artist huwa dmirti għaj nitkellem kontrih dak il-fond mhux immur napplika għall-fondi minn taħt. Issa anke din il-dikjerazzjoni kienet nagħmilha fuq social media flokaw 50 ruħ hemm 5,000 apriti ċelo jiġifieri min jaf blima krimini kontra l-umanità se jakkużawni u li mixtri minn dal-partit jew mixtri minn ieħor. Diskussjoni tossika ma tistax tkun x'imkien fin-nofs ta' tnejn li huma, tkun jew wieħed jew ieħor. Ngħid għalija tajjir qalajt ħafna kif forsi taf. Imma l-iktar ħaġa li taffetwani dwar kitba Maltin, apparti li semma għajn li mumiex impenjati, jiġifiri fl-opinjoni tiegħi li semma għajn laqsu għal li tkun impenjat li tkollok kuxjenza soċjali. Ma dakx għalfej tkun artist biex ikollok kuxjenza soċjali. Imma ħafna minn daw l-artisti, jew suppost fuq kittiba din nitkellmu bisla, huma karrieris daw irridu jkollhom tir, għandi dal-proġett, imma għandi dal-proġett u fejn ieħu l-flus biex nagħmelhom. Jista' artist però ikun pro jiġifieri pro dak li għaddej bħalissa l-lum. Da' żgur. U nixtieq ndaħalli lili fiha wkoll, jiġifieri l-artist huwa wkoll nistgħu ngħidu nitkellmu dwar artist bħala dejjem kontra, artist bħala kuxjenza u jipprotesta wkoll. Iżda hemm lok biex wieħed ikun favur il-qada preżenti. Ifhem. U din anki norbota mar-rwol tal-artist u tal-kittieb anki f'dal-moment storiku bħalissa, kif qegħdin bħalissa. Bdejt naqbel ma' wejn u fl-istess imma bdejt naqbel ma' wejn. Mela, illi kittieb jiġi kritikat ilha minn żmien żemżem, eżempju u li jiġi politiċizzat u ilha snin. It-tnedija ta' fil-Parlament ma' jikbru xjuri fil-Fenixja. Ballum politiku kienet. U damu ħanaj ħanuża kelma forsi goffa, jitajru iż-żewġ partijiet fuq gazzetta u fuq oħra. Għal xhur sħaħ sa kemm intemmet l-elezzjoni tas-87.
Iġaġdika ġit t-nedija minn għalija f-Novembru ta' qabel. U kien hemm inħareġ il-barra fit-nedija, ġifieri din ġiet ippolitiġizzata, ġifieri jien nemmen illi l-politiku jaf jieħu vantaġġ. U l-politiku jaf ma jintervjenix. Biss nemmen illi xorta għamilna qabża, xorta l-artist huwa aktar liberu, nemmen l-artist iktar ħieles kif għandu jkun, u l-artist jekk irid hu, jekk irid hu, għax jien ma nistax ngħidlu kun impenjat. L-artist u rrit uħossu li rrit ikun impenjat li ma bdejċ naqbel ma għal-kollox ma wejn u. Malta, il-qasam tal-arti u li ju, tista tikber u s-sir artist, tista tagħmel il-flus minnu normalment le. Semmejt inti stess, għad biex biħt minn mit ktieb, kun għamilt kapolavura u Malta. Issa jekk il-gvern qed iġib il-fondi biex jgħinek, jien irrelevanti minn fejn ġejjin. Jakkux minn torri, jakkux minn si, le, ma, għax inti huma kunċetti totalment differenti. Wieħed għandek kull dritt tikkritika u għandek kull dritt tesprimi lilek innifsek bħala artist. Issa jekk il-gvern qed jagħmel xi ħaġa biex l-artisti ħajmorru l quddiem, ma nistax nikkritika dik ukoll. Jekk għax jew ħaġa jew l-oħra, jew inkella nibqa' inkun jien stess nikkritika fil-kitba tiegħi. Il-premju stess inkultani. U hemm xejn ħażin biha, lanqas. Imma li ma naċċettax fondi biex jiena nikber, biex jiena nkun nkun nista' nkabbar it-talent tiegħi, nkun nista' niftaħ. Dan kollu għax ġejjin minn torri jew għax ġejjin. Jien personali ma nafx ma'. Imma lekin mistoqsija mod ieħor, inti kieku taf li ma nafx ġiet ikkummissjoni mingħand barun ta' droga. Aċċettom il-flus. Xorta tkun sejjer il-qudniem bihom. Jien nippreferi għal ġieħ il-konsistenza, għax naħseb il-konsistenza għax ħaġa Veronisa għaw Malta f'kollox, nippreferi ma nħux il-flus ta' kawza li nqed niġġieled kontriha. Issa, nista' nbiddel ħajti bihom dawk il-flus u ma nippreferi le. U din hija problema għax l-artisti wkoll jafuq din ir-raġunament ħafna minnhom jippreferi jgħodu kwieti ma jgħidu xejn. Hemm ukoll jekk taċċetta l-flus. You are consenting. It is the I'm manufacturing consent. Kif qal Noam Chomsky, jekk tieħu l-flus, inti sirt parti mill-problema. Għax sirt parti mill-magna. Jekk inti kontrija ma tistax issir parti mill-magna mbagħad. Sorry. Jien naħseb li kwistjoni appuntu ta' kuxjenza. U naħseb li blood money m'għandikx tieħdu. Jiġifieri jekk kif semmejt int naf li dal suspettati li ċerti flus ġejjin minn ċerti attivitajiet illegali. Li u li huma jagħmlu ħsara, hemm billi mhur intihom il-orsolini mbagħad. Xorta jinkien kont l-orsolina ma ħadiex jien mhux kwistjoni ta' illegalità, kwistjoni ta' prinċipju li ma taqbix ma' proġett. Issa jista' jkun il-maġġoranza tal-poplu mhux mar proġett innifsu, mhux mar proġett innifsu żda wara mar-razzjonal kollu ta' kif isiru l-proġett. Kwistjoni ta' kif tħares lejha inti fis-suġġettività tiegħek. Ma jfissirx li jiena naqbel miegħek. Jista' jkollok tli kwarti tal-poplu jaqbel mat-tema tiegħek kif inti qiegħed tħares leha, ma jista' jkollok imqar persuna waħda li ma taqbilx ma' dik it-tema kif qed tħares. Mid-darba wel fina l-punt tiegħi huwa jekk dawn l-artisti wkoll ma jaqblux ma tali proġetti għalfejn joqogħdu kwieti. Għax iridu dawk il-fondi. Hemmhekk qed immorru oltre, hemmhekk kif qal Alex dawn għandhom bżonn il-kunsens, jagħtu l-kunsens tagħhom bis-silenzju tagħhom. Inti għalfejn taħseb li għażlu daw li vintaw dal-fond għażlu li għatuhom l-artisti. Jien fuq il-fond, għax laqqas biss naf li jeżist il-fond, jien nitkellem fuq il-kunċett. Xi korrompu dak l-impenjat. Naqbel miegħek illi iva, alla ħares il-kittib ma jkunx impenjat. U l-awtur jitkellem fuq il-problemi tas-soċjetà tal-lum għax għal hija ma laqqas għandu. Għandu bżonn jiġi korrott l-artist Alex. Fis-sens, jiġifieri daw jagħtu flus l-artisti għax l-artisti għadhom jarawhom importanti. Jien dik il-mistoqsija. Kemm tħossukom importanti? Kemm tħossukom pereżempju le opinion makers fix-xena tal-medja Maltija? Xej, kont nsemmiha di fil-fatt. L-awturi kemm il-darba jiġu intervistati fl-aħbarijiet fuq xi ħaġa? Kemm il-darba il-ġurnalisti jduru lejn l-awturi biex jagħtu l-opinjoni tagħhom. Qed niftakar meta ġarat ta' Charlie Hebdo u kont qed nara l-BBC. Ian McEwan on the headline news jagħti l-opinjoni tiegħu.
Issa tista' tkun opinjoni bla sens, ma kienieċ, imma l-awturi, il-sistema Maltija ta' kif taħdem is-soċjetà Maltija, forsi fl-antik kienet tħares lejn l-awturi bħala opinion makers, jew nies li għandhom xi ħaġa x'joffru għax huma għandhom iktar esperjenza fil-ħajja jew ma nafx hux. Imma m'għadix hekk, m'għadix hekk. M'għadix. Forsi Oliver Frigiri kien franti sa ftit snin ilu jidher fuq bondi plus kull sentejn u jgħid fuq kif Malta hija tribali u hekk. Il-pija awturi Maltin fejs hemm fejn. Ħanta fi ftida xejn il-pessimizmu. Naqbel magħkom li ovvjament l-ewwel kumment se jmur għand il-politiċi u r-rappreżentant tal-partit. U rappresentant tal-partit il-kbir, għax ikint il-partit iż-żgħir li inti insignifikanti wkoll. Però biex intaffilkom daqsxejn il-kittieba, daqsxejn pessimizmu, naħseb li you are underestimating is-saħħa tagħkom. Jien naħseb li il-kittieb iħalli xi ħaġa, iħalli għallum, tħallija forsi 30 sen ilu, imma l-ħares ma kienx hemm nies bħalkom li jkbu. Immaġinakom bis-silenzju fejn inti għandek dominju totali ta' sistema u nieħu eżempji, per eżempju, fuq l-attualità tal-kitba, semmejna l-parlament ma jgħidux fjuri, le? Ektara l-parlament illum, attualissimu. Il-parlament Malti illum huwa mamu mill-EBZ ta' Herrera, mill-Orgazmar ta' Jim Borch, mill-bullshit ta' Edwin Vassallo, mill-Niġi Għaliku nifqek ta' Debono Grek, id-data Bedingfield, il-giddib u korrott ta' Buzuttil u il-frodist u jmur jieħdu ta' Joseph Muscat. Dan huwa l-Parlament Malti. Araw daqsxejn anki t-titlu biss mingħajr ma naraw il-kontenuti, ir-rilevanza tal-lum. Żgur li dawn ma tistax tgħidilhom fjuri fil-Parlament Malti, jien naħseb laqas pala tal-bajtar ma tista' tgħidilhom, forsi qut minnhom jixirqilhom il-ġidra li kien juża ħafna minto. Flema dan hija dan huwa ħaġa oħra l-prużunzjoni. Semmejnat minn kontinent, le, minn jiftakr, dik il-qoxra, bil-kopertina, l-attualità tal-kopertina, kopertina fejn għandek il-Malta daqshekk, u l-kontinenti l-oħra tad-dinja madwarha hekk. Illum Malta għax hekk hija l-aqwa fl-Ewropa, hija lejra tad-dinja. Huwa veru f'ċerti affarijiet, għax hekk qed l-ewwel fil-GDP, il-nuqqas ta' qatt, imma mbagħad għandna wkoll qegħdin l-ewwel flażma. Edin l-ewwel fl-early school leavers, edin l-ewwel fil-riċiklat tal-iskart, all right, fl-obezità, fil-diabete, eċetera, għandna l-Konrad Mizzi. Jiġifieri dawn huma kollha rridu narawhom il-prużunzjoni li noqogħdu daqsxejn attenti u ma naħsbux li Malta hija l-Universitur madwarna. Però hemm raġuni wkoll, permettili għaliex dawn l-affarijiet li qed issemmenti li huma statistiċi li huma fatti reali. Ġenu kon minħabba l-fatt li l-medja għażlet li dawk il-mostri kabbritom u tihom attenzjoni fuq kollox. Tajjira fil-Parlament tiswa aktar minn Rumanz ta' Alex dejjem. Naqas l-intellettwali ta' żmien, naqas l-intellettwali u l-kittieb ta' snin kollha li jagħmel it-timbru tiegħu. Jiġifieri li dan jingħeleb mix-xara bankijiet mill- Minnu l-intellettwali marru. Jiena naħseb illi hawn artisti tajbin, naħseb illi hawn kittieba tajbin, naħseb illi jaqbdu temi illi huma importanti li jitkellmu fuqhom. Jien aktar kont diżulluż meta fir-riċerka tiegħi il-movement hawn mill-letterarju illi kellu dik l-arja kollha li jrid jaqleb u jitkellem fuq kollox ġdid, fuq Malta ġdida, u mbagħad tlaqqas kellu il-gazz li bda wtur minnhom illi jitkellem fuq il-kwistjoni ta' dak iż-żmien il-politika reliġjuża ta' snin 60, basta il-movement hawn mill-letterarju, ġifieri il-movement hawn mill-letterarju li kien qed jagħmel ħoż kbir, kittieba kbar, kollha kbar, ġifieri kollha ta' stoffa. Illum il-ġurnata ma jiddejqu illum ma jiddejqu jitkellmu fuq xejn. Dak iż-żmien imma fis-sittinijiet iddejqu jitkellmu fuq l-ikbar kwistjoni li kien hemm, politika reliġjuża. Ġifieri dinja xi ħaġa ongoing kemm hawn kittieba tajbin jiena li toġobni fil-politika u l-letteratura semmejna snin 80. Tant ħalla impatt is-snin 80, kux tajjeb jew ħażin ħalla impatt. Illi Helix qabad is-snin 80 u għamel plot fuqu. Tant iż-żminijiet tal-lum, il-politika tal-lum itħalli impatt fuq il-kittieba. Li wejn?
Għabat il-situazzjoni tal-politika tal-2003 sa' 17 u għamel romanz fuq. Għalaw kittiba tajbin li għedin jaraw ix-xena attwali tagħhom u jew imorru fil-passat jieħdu spunt u jibnu l-plot. Jew jibnu l-plot attwalment. Innemmen il-lif għaw kittiba tajbin. Xtaħt għamil punt ukoll għax naħseb dal-wazz naslu biex nagħlqu dwar iċ-ċiniżmu u d-diżilluzjoni. Milux kien hemm anke intervista ta' Emmanuel Mifsud, Emmanuel Mifsud li tkellem dwar id-diżilluzjoni tiegħu bil-pajjiż u Emmanuel li ilu jikteb politikament par li kieku l-predeċessur tal-kontemporanji tissa. Intkom tħarsu lejn dak li ħad tiktbu dwar Malta, jew anki bħala kittieba ma' intellettwali wkoll. Ix-xenarju li taraw quddiemkom il-prospettiva hija waħda ta' diżilluzjoni totali, ta' ċinżmu totali, dan qed ngħidu ħabba li jumejn ilu kemm kien ilu Naomi Klein ukoll semmiet li qegħdin fil-Festival tal-Ktieb u l-kittieba xogħolhom huwa to reimagine a world ukoll. Jiġifieri Naomi Klein minkejn li titkellem dwar id-diżastri ekoloġiċi, ix-xokks politiċi u l-perikli ngħixu fihom, ħalliet ukoll b'nota ottimista li l-kittieb dmiru huwa li ifassal il-futur, jew jiddisinja razzi ġodda, palma jgħid Daniel Massa. Intkom kif tħossukom bħala kittieba, jew anki tkom bħala kritiċi, se nkomplu inħarsu b'dal mod ċiniku diżillus, jew hemm xi żerrija ta' tiġdid li anke tista' tiġi forsi mill-kittieb, minn kif jara d-dinja l-kittieb, mill-immaġinazzjoni tiegħu. Fil-letteratura tgħid bħala Le, jien naħseb bħala kittieb intkom tħossukom dejjem kontra ir-rassenjati. Le, minix kellha l-immaġinazzjoni tista' wkoll twassal għal dinja ġdida. Jien naħseb li Malta għandha bżonn kittieba ħafna aħjar minn jiena wejn u kollha li qegħdin hawnhekk. Għadna lura ħafna. Nistgħu nikbu erba' sentenzi, imma we lack vision, we lack imagination, we lack a way to reimagine things. Għadna lura ħafna. Mhux torta nabiss, torta s-sistema edukattiva, torta ċokon tal-pajjiż, torta l-istorja tal-pajjiż, u daqsxejn tort tagħna wkoll u għandna bżonn naħdmu iżjed. Dik ċert minnha. Jien nixtieq nara romanz utopian Malti li jfaħħar it-torrijiet. Pereżempju l-unu ko-awtur Malti li jitkellem dwar torrijiet huwa John Bonello in a science fiction kind of way, imma kollha post-apokaliptik da, it-torrijiet kollha telajn wara l-apokalissi. Nixtieq nara li awturi li jkunhom iżjed immaġinattivi. Not only to reimagine, imma anke biex forsi mhux id-dibattitu għax ma tantx hemm, imma biex il-letteratura Maltija twessa l-orizzonti daqsxejn. Ma nibqgħux soċjopolitiċi biss dejjem fuq problemi. Dejjem l-istess affarijiet nikbu aħna, għandna bżonn inwessaw. Science fiction pereżempju, kif qalet Naomi Klein stess, hemm bżonn. Iżjed. Fuq dajna, però istess, għandi żewġ mixed feelings li għal Manuel Mifsud, sfortunatament, naqbel miegħu maċ-ċiniżmu tiegħu, jiena d-differenza li qed nara kif titkellem man-nies illum normali, jiena fi żmieni, l-ommijiet Maltin, pereżempju, kienu jagħmlu minn kollox biex iżommu t-tfal tagħhom li jsifrulhom da minn ommi. All right, xajdu lek ħaddieħor ma jmux isibli xi waħda barra u jispali hemmhekk, eċetera, eċetera. Illum it-traġedja li nara jiena li nara ġenituri jgħidu li t-tfal tagħhom kif inti tista' tqabad witlaq. Ġifieri dik hija allura dak iċ-ċiniżmu ta' Emmanuel Mifsud, iva naqbel miegħu perfettament. Dwar li l-kittieb Malti mhux qed jikteb baqa' lokalizzat jien fin-94 kont għamilt propju intervent kien il-kittieba l-poplu kien ċarġa tal-għażad. Fejn qed li Malta hemm bżonn toħroġ mill-parroċċa mill-Knisja minn dun id-dow u dun Giuseppe u da. U tibda tkun daqsxejn iktar għall-udjenza Ewropea li tifhmu ktieb Malti, mhux hekk m'intix Malti ma tifhmux, u jien bidi rispett kollu naħseb li intom u Pierre Mejla u Antoine Cassar. Intom qed tikbu ħafna Brussels u inti l-kaċċatlu. Alright, huma dawn huma kollha influenza. Hemm l-element Malti iva, imma hemm l-element ukoll internazzjonali. Jiġifieri jiena f'dak ma narax nara issa iktar u iktar però biex nispiċċaw b'ottimiżmu. Il-ġrajt propju tal-lum, il-17 Black, eccetera, et nara jiena
plots enormi ħirġin dwar biex niżviluppaw fuq il-konnubju, il-kamorri bejn il-biznis u il-politika, kif il-politiċi huma fidej il-biznis, u fl-istess ħin iġib li ċerta diqa, 25 senin u tiftakar, meta ngħid kemm konna balali, kon noħroġ fit-toroq jien kontra l-Porto Mazo u kontra l-Hilton, inti James De Bono kien se jereq, kien se jitlef ħajtu, dak il-bib ma nies ma jafux. Għax kien intrabt, kont jien intrabtu, u għataw omlu kienu, għatawlu mal-balbaga, u kien se jqpan jizerb kollox, u bistin tali, u xek jidir li dak iż-żmien. Issa ngħid illum kemm konna ċwieġ. Dak iż-żmien ġa kollox kien irranġat. Illum nispjega għaliex dik li l-arti ngħatat kollha. Nista għandi nispjega għaliex għaw sur tas-seklu 17 ftaħnieh għalli nkunu nistgħu nibnu l-artificial yacht marina. Iva, dak iż-żmien ma kienux 150 fix-xahar, 150,000, kienu me forsi 2,000. Imma allura da kollu dal-konnubju għaliex ġej bil-pont ta' Għawdex. Hekk nużaw il-kriterji tat-tangenti li użajna issa 3.39 million għal 3.9 billion. Għaliex ġej għal-pont ta' Għawdex u għal-ġestjoni għal 20 sena. Sej kun hemm biljuni u biljuni xi papu. Ġi da kollu jiena naraħ bħala plot enormi bil-ministru jitnejjek bika u jitħaqlek jiddaqqa ta' paħ u minflu kitmellaħ bik ukoll wara li jkun sera u fetaħ il-kont il-Panama, eċetera, bil-biznismen li jmexxi kollox tal-Prim Ministru, eċetera. Dawn ma jispirakomx għal jiena ma nibgħu nilqalajn. Jien xtaqt nagħmel daqsxejn reverse għal għax issemma Manuel l-ewwel u qed isemmi Arnold issa jorbot miegħu f'xi mod. Jiena meta Manuel qal li għandna nagħlqu żżur stazzjonijiet politiċi, jien ftakart dak il-famos diskors ta' Craxi meta kien tala l-Parlament għallhom isma' għallhom il-mod kif aħna finanzjati l-partit tiegħi u tagħkom huwa legali. Craxi waqa' immedjatament. Awmatikalu jkun kittib biex xejt illi l-politika bl-influenza li għandha fuqha l-business class qed spiċċat biex toħnoq ħafna mid-dibattitu u ħafna mill-mod kif nirraġunaw kif nitkellmu. Jiġifieri, u jien nemmen ukoll li dak li kienet jiġri fl-Italja 20-30 sena ilu u parti minnu anke sqallija, nieżel hawnhekk. Tallimna minn għandhom qed nagħmlu bħalhom, jiġifieri. Naf li suppost nieħu l-mistoqsijiet, però naħseb ġisni f'moħħi mistoqsijiet li tinsaqsi li dwar the elephant in the room li huwa l-każ Defni Caruana Galizja li wkoll tkellimna dwaru f'dal-festival. Le, kien hemm min qal, almenu fil- ovvjament, il-kritika ma sirx fuq il-gazzetti u fuq il-television, fil-bozzot stana ta' Facebook u social media, li il-kittiba ma tant skjeraw irwieħhom u fejnhom il-kittiba u hemm grupp ta' soċjetà ċavili li jismu awturi, li però mhux awtur mhux kittiba ma jrigu Malta ġdida. U għalhekk bdejt nistaqsikom jista' wieħed tkun favur jew kontra, jrid tkun dejjem kontra, jrid tkun dejjem favur jew inkella l-kittieb li jgħix id-dinja b'kumplessità għandu dmir li forsi jitkellem b'mod li huwa differenti mit-taking sides. Ara, l-atmosfera tanti tossika li jien meta provajt noħloq ftit nuance meta ċertu persuna delija mar jitkellem fl-ewwel protesta, fl-ewwel dimostrazzjoni kontra l-korruzzjoni wara Atlet Defni, jien kont ktib fuq Facebook li dan mhuwiex bniedem adatt biex imexxi moviment bħal da. Etta straight għax huwa vera ovvju għalija. Spiċċajt persona non grata ma dawk in-nistess. Jekk ma jridux kritika ta' xej, mela jien posti mhux hemm għax jien m'inhiex wieħed, jien mhux naġa noqgħod se be u nemmen kollox, jiena nixtieq nuance. Issa nuance, il-problema ta' nuqqas ta' nuance mhux biss Malta, tara l-Amerika bħalissa tal-biża' ġifieri. Forsi hija l-istat tad-dinja tal-lum, imma mingħajr nuance jien m'inhiex ħan nipparteċipa f'xejn, għax jien ma nemminx fil-iswed abjad. U jekk m'intix magħna inti kontrina. U hekk għandu jkun jiġifieri, u assurd li qegħdin f'dis sitwazzjoni fejn qisna issa veru Defni kitbet affarijiet li kienu kattivi. Imma b'daqshekk il-mod kif inqatlet ma nistax jiena nipprova nagħmel bħalmet jagħmel Owen Bodnici l-bira stajt jien minn floku. Naomi Klein titmellaħ biha quddiem kulħadd u sewwa għamlet ħadd gost titmellaħet bih. All right, da qed jirriduċi ruħu għar-ridikol. Ma jista' jkollna xi ħadd li joqgħod jagħlaq il-mod. Ma jista' jkollna xi ħadd anke kittib li jitkellem
minar disclaimers. Kienet kattiva, imma, all right. Tkellim madwar l-assassini wet. Wet jista f'Malta b'mod komdu. Komdu, ġifieri li ma jiġix li ma jkollux il-karattru tiegħu l-assassinat, eċetera. Anki jitfa' innuance. Le, ma jistax. Fuq the dark side ta' dil persuna. Ma naħsibx li jistax kif għalalik, sumbat, jew ma nu kontratana, li huwa zbaljat. Ġifieri jiena huwa zbaljat, però meta qiegħed inti ffaċċat b'ġrajja bħal din, ġifieri, whoever it is, huwa l-mod li kif saret il-biċċa xogħol, kieku għamlu għal-bedding field li huwa antipatku għalija, all right? Inkun l-ewwel wieħed fit-triq li kont noħroġ dikinhar, għaliex din mhix kwistjoni ta' għax wieħed laburist u l-oħra kienet nazzjonalista, din hija kwistjoni ta' li qed turik soċjetà merrija Maltija. U llum iktar qed joħroġ kemm hawn konnubju bejn politika, business, finanzi, eċetera, li setgħu waslu għal daqtil. Mafja, żejt, mela minn hemm żejt, hekk kulħadd qed ibiddel iż-żejt fuq Hertz Bank, kulħadd jaf inġibuh mill-Libja, nbijgħuh u nibagħtuh l-Italja u da mhux bil-forsi li hemm political protection x'imkien. U di m'għandix illum, di mhux kwistjoni ta' nazzjonalisti da dawn affarijiet li ilhom nibdew. Imma allura ngħiduhom u spiċċaw. Allora, met naf li b'soċjetà Maltija hija daqshekk imnawra, inti qed għax niżlet mill-Italja, eċetera. Jiena llum għandi l-konvinzjoni li tqallin għalhom qed jibdew. Aħna PhD għandna fi-ħexi kif jgħidu l-ewxin, all right? Mentri għadhom laqas il-BA, għadhom l-ewwel sena tal-BA jisqallin, I'm sorry. Il-Maltin proprju għax aħna iżgħar u kulħadd jura telephone call away. Naħseb li dik l-inċestuożità ta' ċokontana rabbida, mba tissib nis prużuntuż, għax kif mala biex tilħaq, biħaw biex tilħaq, mala biex tilħaq, jina politiku, le? Jina PEP jina, biex ekim mħuġi timmur niftaħ il-bank, xaħġu nindaħal 1000 euro, kull darba jitolbuni 20 paġna, iktar minn kom, minn normali, għalli xina politically exposed person, li Malta, ma nisswix karlinu, kannu l-barkrema għajdu li, barra forsi kon xaħġa, imma Malta si, you are first among the donkeys. U barra tkun l-aħħar fost l-iljuni forsi. U din hija soċjetà li jirridu nesponu għajba. Għax wasarna għal Nerġgħu lura l-letteratura, ovvjament. Prof dejtinna numru ta' plots anke għall-kittieba u anke għall-kittieba prospettivi biex nimmaġinaw il-Malta b'mod differenti, anke mhux bil-forsi nirrimmaġinawha fit-tajjeb, però nkomplu nimmaġinaw iktar sitwazzjonijiet fejn nistgħu nitkellmu dwar pajjiżna. Do we have time for questions, Simona? Jekk hawn xi għandu xi kumment jew xi mistoqsija. Jekk jogħġbu, għaw Simon li qed iddur bil-mikrofon. Għaw xi kummenti, għaw xi mistoqsijiet. Pessimismu jirrenja. Mark, ħa nibdew Mark, tajjeb. Sorry, ħa nitkellem għax ħadd mod jgħidxejna x'kien ikun nagħti ċans il ħadd ieħor. Ma interessanti ħafna, allura ma tantx nista' resisti, nkun naqa' bassa. Ġifieri, l-ewwel ħaġa naqbel ħafna ma li qalleli li speċi jien m'iniex daqshekk pessimist daqs għalhekk u wejn, għax kif qalleli fis-snin 60 kien hawn prattikament l-ikbar kriżi politika f'Malta u l-ebda kittieb dak iż-żmien ma kien involut politikament inkluż il-kittieba bħal Franz Ammut li ħadd minnhom ma tkellem dak iż-żmien. U dik kienet kriżi ħafna ikbar mill-kriżijiet li qed ngħixu llum, għax kienet kriżi li letteralment reġgħet qasmet is-soċjetà f'żewġ biċċiet. U ostraċizzat prattikament soċjetà sħiħa. Ġifieri, naħseb jiena ma naqbilx illi qegħdin daqshekk ħażin daqskemm jgħid għalik, ma jien nixtieq nistaqsi mistoqsija retorika wkoll bħala mod provokatorju, speċjalment lil Wayne. Għax inti jgħid illi jekk hemm 50,000 euro fuq torri ma tiċċettaħħomx. Imma l-mistoqsija hija fejn taqta' l-linja għaliex. Aħna ngħixu f'soċjetà kapitalista, f'sistema globali neoliberali, fejn anka l-ekonomija tagħna ma tiġix minn affarijiet etiċi, ġifieri il-kapitaliżmu mhuwiex sistema ekonomika etika, anka għal dik ir-raġuni wkoll naħseb jiena ma tantx tagħmel sens titkellem fuq rule of law meta tgħix taħt il-kapitaliżmu għaliex il-kapitalizmu huwa netiku minnu nifsu. Ġifieri kif tista' tirrikonċilja l-fatt li inti minn tix tieħu l-50,000 ta' torrijiet, imma tgħix soċjetà fejn għandek welfare state, fejn welfare state eżempju jġib ħafna flus mill-financial services li dawn qed jifrankaw it-taxxi minn x'imkien ieħor. Ġifieri fejn ħa taqta' linja b'mod retoriku qed nistaqsi għaliex aħna
eventualment ma nejxux soċjetà b'sistema ekonomika etika, bil-fors aħna involuti fit-tessut ekonomiku u fir-relazzjonijiet ekonomiċi tagħna. Impossibbli tajt b'mod jew ieħor tkun purist u tajt jiena all right, ovvjament hemm ċertu affarijiet bażiċi li tista' faċilment ma tapplikax fondi mill-Arts Council u b'mod jew ieħor hija tieħu pożizzjoni. Imma kemm tagħmel sens il-pożizzjoni fir-realtà meta fl-istess ħin qed tgħix soċjetà l-sistema ekonomika tagħha miex inetika u inti parteċipa tagħha. Allura dik il-mistoqsija fejn ħataq tal-linja. Linja għax hemm żewġ aspetti mistoqsijiet. Linja tiegħi personali naqtaħħa skont il-prinċipji u l-valuri tiegħi personali. Jekk jien kontra t-torrijiet kif qed tiktar kmieni bħala proċess. Għalli kif tisiru l-applikazzjonijiet, kif tiġu trattati, kif tinxtara l-art, għal kemm tinxtara l-art, eċetera, dan huwa proċess totalment nieqes minn kull forma ta' etika. Ma nistax inkun ikolli l-kuxxenza safja jekk ħammur napplika għal fondi mingħajr dawn in-nies. Nippreferi noqgħod mingħajr ma ntella wirja biċċa xogħol tiegħi, kitba tiegħi, eċetera, milli niċċappas ma dawk il-fondi. Li semmejt inti veru. Imma din hija skuża għandna fuqha li f'welfare state għandek l-affarijiet bħall-financial services, il-passaport, eċetera, li qatt iħarsu l-iscale, l-isptarijiet, eċetera. Scale u sptarijiet ilhom għaw Malta żmien miftuħin, ma ġewx il-passaporti u f'daqqa waħda bdejna niftħu l-iscale u l-isptarijiet, anke l-isptarijiet ma tantx jidher li minnha suċċess l-isptarijiet il-ġodda, jiġifieri dak il-flus ma nafx. Personalment, il-welfare state jiet hemmhekk biex inti permezz tat-taxxi tiegħek qed tħallas għal bżonnijiet jekk għandek bżonn tmur l-istar inti qed tinħallas omlok jien mit-taxxi tiegħek. Ma jistax issa fi żmien il-kapitaliżmu li qed issemmi inti nibdew nużaw il-welfare state bħala pretest jew bħala skuża biex nibdew ċertu kummerċ mhux etiku però nazzjonalizzat ukoll. Jiġifieri l-istat jagħti jkollu konċessjonarju privat biex ibiħ il-passaporti hija xi ħaġa inkredibilment immorali. Ikun iktar immorali kieku l-istat juża l-isptarijiet u l-welfare state bħala paraventu biex ikompli jagħmel dawn l-affarijiet. Għalija personalment hija inaċċettabbli. L-istess bil-beħ tal-art hija xi ħaġa tiġri jiġifieri d-disclaimer tas-soltu tiġri taħt tkun minn ikun hemm fil-gvern. Però ma nistgħux nibqgħu nużaw il-batut, nibqgħu nużaw il-welfare state bħala skuża biex nagħmlu l-porkeriji. Naħseb tweġiba żawrjenti ħafna. Għaw xi mistoqsijiet oħrajn, għaw xi kummenti oħrajn. Sinjura, sinjorina. Marhom jefenek. Fis-soċjetà tal-lum ir-relevanza tal-atturi għandha tibqa'. Fis-sens tant għax intellettwali illi we rely on you. Ġifieri jekk ħadd ma ħajkteb, jekk ħadd ma ħajwassal idejat sorit in-nies, aħna ħanibqgħu flama, ħanibqgħu naċċettaw, ħanibqgħu nkunu ngħaġġ. U nistrieħu fuqkom biex twassluna idejat illi lilna intellettwalment ħajmexxuna l-quddiem bħala soċjetà. Ħafna. X'responsabilità? Tħoss responsabilità għalek, issa parti ċajt fis-sens. Għax il-kitba għandha l-aspett vanitus tal-fama u x'nafin. Ovvjament inti tkellim dwar numru ta' affarijiet, imma tħoss responsabilità jew tieqaf mal-ktieb. Le, qabel il-każ tal-li tkisser sowi le ma kontx inħoss. Wara li tkisser sowi ndunajt li għandi leħen u ma nistax nibqa' siket għal ċerti affarijiet. Kull darba li ġara xi ħaġa. U taħt Facebook pereżempju. U qed inħossni qed nibqa' siket u mhux qed nikteb xi ħaġa, kont inħossni assurd, patetiku u mhux tajjeb biex nissejjaħ awtur. Ekba li jien Alex Vellaġera irid ngħid xi ħaġa jekk għandi opinjoni. Allura iva nħoss responsabilità għax jekk ma nagħmilix inħossni assurd u patetiku. Nixtieq nagħmel iżjed, imma ma nafx kif, ma nħossni x'kapaċi, m'inhiex opinjonista jien, ma nafx insegwi kull dettall tal-politika lokali kif jagħmel wejn, m'inhiex laqas ngħix Malta jien. Allura hija din iż-żona griża fejn ma nafx x'jien eżatt. Ħlief li forsi naf nikteb. Forsi nieħdu mistoqsija oħra jew xi l-aħħar kumment jew
mill-udjenza jew anke mill-panel għax naħseb se jsir ħin biex nagħlqu. Sinjur. Sorry, Simon. Mela, minħabba anki iċ-ċokontra tal-pajjiż hemm naħseb inha tribaliżmu ma tistgħu nistgħu qattin fiqhu minnu ħanejtek. Bħala kit tieba politiċi ħanejdu hekk. Intom ma tikbu minn qabel tkunu diġà tafu li kif ħadd lestu dik il-biċċa xogħol ħadd iġu ttimbrati. Tista' mhux iżżomm ovvjament iżżommuha naħseb f'moħħkom hemm xi l-ewwel nett tinfluwenzakom dik wan. U jekk tinfluwenzakom hemm xi ikun hemm xi tekniċi jien naf ngħidu aħna narrattivi biex tippruvaw telbuha biex fix-xogħol finali tagħkom ma tiġux ittimbrati ma jkunx hemm biex ħadd ieħor jittimbrakom. Nistgħu ġibha jien malajr għax din vera totalija. Is-srib Raġol Sarvenuzi ġi infaħħar minn nista l-lemin u minn nista xelluk. Għaliex nista l-lemin raw rifless l-opinjonijiet tagħhom u l-ħajja tagħhom nista xelluk. Ġo raw rifless l-opinjonijiet tagħhom. U dik għamel taba posta. Dik għamel taba posta. Għax id-dinja iżjed komplessa minn tof ħażin fejn akadami tajjeb. Dil-ħaġa ħsibtilha minn qabel imma? Fem, meta tikteb ktieb hemm proċess ħiedhom ta' xar snin nikbu dak, allura bil-mod it take shape u bla li hemm ġo fik joħroġ, jien ġo fihem dan laċċ għal xi ħaġa li għandha nuance, li għandha realtà. Allura bla ma rid tħarġet hu. Jiena li rrid ngħid l-awtur m'għandux jiddejja jiġi ttimbrat, jiġi ttimbrat. L-awtur qiegħed hemm biex iwassal biex ikun il-kuxjenza, ikun il-leħen, irid ikun liberu. Jekk l-awtur joqgħod jaħseb li ma jiktibx għax ħajġi ttimbrat, fl-opinjoni miskina tiegħi mhux awtur tajjeb, diġà ebeda fuq xi ħaġa ħażina. F'ftit klim mhux tkellimtu naqgħod fintu, irid ikun naqra la bibu l-awtur li ma jiddejjaq minn ħadd u li jħol pożizzjoni kif jixtiqgħu. U dak li għandu ġo moħħu inislu u jagħmlu bil-kelma. Għal ħares l-awtur joqgħod jaħseb għax issa ħanorta lil dan u dak mhux għalija mhux awtur. Għandu ħafna difetti hemmhekk. Awtur irid ikun free, irid jitlaq meħsibijiet tiegħu u jniżżel dak li jħoss, jista' jieħu pożizzjoni ngħada, jista' jibdilha u jmur man-naħa l-oħra u maxxellug u mal-lemin u mal-hekk. Awtur hekk għandu jkun biex ikun awtur tajjeb u produttiv. U realistiku fuq. Però sfortunatament naħseb li ċokonta Malta jwassal biex numru tal-is ma nafx kemm huma, ma nafx ngħidilhom x'awturi, ma proprju ma jitkellmux proprju minħabba f'dil biża. Għax jiena għandi t-tifla taħdem il-Ministeru, għax jiena kna rrid nagħmel tender, jiena naf minn daw l-affarijiet mhux bħala awtur, ma assolutament għax ma nafx ktieb. Imma n-nies li jbatuli meta jiena nagħmel fuq Facebook xi ritratt ta' xi fossa ta' dranaċċet fuq jew xi traffic jam eċetera, mhux jien inkun qiegħed hemmhekk qed inxhom mal-fossa jew qed insuq fil-karozzi, n-nies jibatuli ma jarhom issemminix għax nibża ċer u nibża li jista' dan l-impediment għal ċerti nies iżommhom anki milli jesprimu ruhom u forsi jkollhom tendenzi artistiċi pożittivi li jrażnuhom minħabba fil-biża. Minħabba ċo kont tal-pajjiż. Mux nagħlqu bl-esperjenza tiegħek wejn. Kemm hemm iġeb lis-Sinjur, jiena meta ktibt kapitali fil-fażijiet tal-bidu li bdejt nikbu, tant bdiet tittiela t-tempra, tant bdiet titla r-rabja, dak kien esperiment li kellu jkun satiriku xi ħaġa biex titħaq li qed ma nistax inżomma fuq il-pjan tad-daħ. Għan interrumpi l-kapitali ħareġ bu 10 blu u 10 ħamra. Xie para parti minn marketing li. Dik id-idea ta' marketing, il-kontenut huwa sfortunatament l-istess. Naħseb illi fil-fażijiet tal-bidu kif qed l-ewwel bdiet tradaq xi tempra u qed ma nistax daw l-affarijiet ma naħodhomx ħedhom. Mbagħad le darba ktibtu l-ktieb m'għadux tiegħek huwa tan-nies li qed jixtruh, tan-nies li qed jaqrawh, li qed joġobhom, li qed jikkritikawh. Min qed jittimbra qed timbra, kuxjenza tiegħi safja baqgħet. Kien fil-bidunet kien għadu, fil-bidunet kien hemm idea teknika differenti, però mbagħad il-proġett żvolġa b'dak il-mod. U
nkun iktar kontent bil-mod kif żvolġa issa milli kieku ħallejtu fuq xi ħaġa biex in-nies ġest joqgħdu jiddieħu bejnietom jien nafex il-Maltin għax raġunijiet jitqgħu ħafna bil-klim ħażin pereżempju. Il-barranin bil-klim ħażin jirrabjaw miegħek jwixbuk lura l-Maltin. Kieku għamilt xi ħaġa hekk ma kux ħaqli nissejjaħ dur fil-verità. Naħseb li sar il-ħin għax hemm attività oħra. Ningrazzjakom, ningrazzja lil-ewlet li l-kellima, lil-libsajla l-eġvellaġera, Arnold Castolawen Flask, u anki l-udjenza numeruża nistanajt għal-soġġett bħal daġi, ġifieri forsi hemm ukoll it-tama għall-awturi li l-kelma tagħhom tasal għand iktar nies. Ningrazzjakom ħafna.